Il-Malta Bankers Association esprimiet it-tħassib tagħha dwar l-avvenimenti li seħħew fl-aħħar ġimgħat wara l-arrest fl-Istati Uniti tas-sit tal-Bank Pilatus. Il-bord tal-istess assoċjazzjoni kkunsidra l-pożizzjoni tiegħu u ħabbar li fiċ-ċirkustanzi is-sħubija ta' Pilatus fl-istess assoċjazzjoni għandha tkun itterminata. Dan sar b'effett immedjat. Il-ġimgħa li għaddiet is-sit tal-Bank Pilatus stressa l-qorti fl-Amerika akkużat li evada sanzjonijiet tal-Istati Uniti u li għadda $115 miljun Amerikan lill-kumpanija Iranjana u der quddiem l-imħallef Barbara Moses f'Manhattan. Ali Sadr Khashoggi wieġeb mhux ħati tal-akkużi hekk kif qed jaffaċċja aktar minn 125 sena priġunerija. L-imħallef fl-Istati Uniti ma laqgħetx it-talba ta' Sadr għal ħelsien mill-arrest minħabba l-flus kbar u l-konnessjonijiet li għandu is-sit ta' Pilatus. Qalet li jkun hemm riskju kbir li jekk jinħeles mill-arrest dan jaħrab.